52 tfajla fittxew l-għajnuna taċ-ċentru Ozza fl-2016 għaliex inqabdu tqal qabel l-età ta' 18-il sena. Għalkemm numru li jidher mhux żgħir dan huwa inqas mill-madwar 100 li sa 6 snin ilu kienu jirrikorru għand dan iċ-ċentru. Melanie Bonavija, uffiċjal tas-servizz Ozza li jaħdmu ma' tfajliet li jkunu ħarġu tqal taħt l-età, tkellmet dwar dan waqt il-programm One News Breakfast. Spjegat li ċ-ċentru joffri programmi kemm ta' counseling kif ukoll pjanitazzjoni għal kull tfajla. Ikun hemm xokk, ikun hemm biżgħat, forsi jkun hemm min ikun hemm iktar preparazzjoni għat-tqala, tajjeb huma każijiet li fil-verità ġieli ltqajna magħhom ukoll. Aħna naħdmu ħafna ma' dawn l-emozzjonijiet tal-bidu, però li mit-tfajla nnifisha jiena nħobb ngħid li huwa importanti li naħdmu anke mal-familji. Fost it-tfajliet li fl-2016 kisbu l-għajnuna kien hemm tfajla waħda ta' 13-il sena, waħda ta' 14-il sena, 2 ta' 15-il sena, 24 ta' 17-il sena u 7 ta' 18-il sena. Wieħed mill-iktar programmi popolari li l-Ozza timbotta huwa wieħed soċjali li jgħin li tfajliet ikomplu l-iskola. Darba fil-ġimgħa nżommu grupp ta' support għal dawk it-tfajliet li jkun għadhom la daħlu skola jew lanqas qed jaħdmu u forsi għadhom id-dar u jista' jkun li m'għandhomx dak is-support. U noffru programm anke għalihom ukoll sakemm it-tarbija tagħhom tkun waslet fl-età mbagħad li tidħol skola. Bonavija qalet ukoll li ċ-ċentru ra l-frott tal-programmi fl-iskejjel li jedukaw l-itfal fuq ir-relazzjonijiet u l-esperimentazzjonijiet sesswali. Saħet li dawn kellhom irwol fit-tnaqqis ta' tfajliet taħt l-età li joħorġu tqal. Naħdmu ħafna iktar kif itkellem anke l-feature ukoll fil-prevenzjoni. Niltaqgħu ma' ħafna żgħażagħ li fil-verità mhux għax ikunu tqal bħala tfajliet jew ġuventur, imma anke x'feta fejn wieħed jibda jesperimenta, allura anke l-esperjenza mod konkret li aħna nġibu magħna tru s-servizz tagħna noffruha forma ta' programmi ta' prevenzjoni. Għall-mistoqsija dwar kemm tfajla ddum tuża dan is-servizz, Bonavija wiġbet hekk. B'xi mod jew ieħor is-servizz minnu nnifsu ħalli ċertu sense of belonging li tfajla. U ħafna drabi isu nagħtu l-għajnuna tagħna anke fejn tidħol fejn jidħlu tfajliet li jkunu ilhom li attendew is-servizzi tagħna billi anke nindikawlhom x'inhu l-aħjar.